13 ta' Diċembru Santa Luċija, Verġni u Martri. Twilda tal-ħabta tas-sena 283 u mietet fis-sena 304. Skont tradizzjoni, jew forsi aħjar leġenda, Santa Luċija twildet Sirakuża Sqallija minn familja nobbli. Meta kienet għadha tifla, tilfet lil missiera u rabbieta omma Ewtakja. Meta kibret Luċija ipperswadit lill-omma li kienet ilha marida biex jagħmlu pellegrinaġġ flimkien għal Katania u jmorru fuq il-qabar ta' Santa Agita li kienet mietet martri xi 50 sena qabel. Waqt li kienu qed jitolbu, l-omm fieqed f'daqqa waħda. Luċija ddeċidiet li tħalli d-dinja u tikkonsagra ħajjitha kollha lill-Alla u tgħin lill-foqra. Għamlet il-vot tal-verġinità u ħassret iż-żwieġ li kienet se tidħol fih ma' żagħżugħ nobli pagan. Dak iż-żagħżugħ ħassu weġġa b'din l-azzjoni ta' Luċija u biex ipattijilha akkużah quddiem il-konslu Ruman li kienet Nisranija u ma kienitx tosserva l-liġijiet tal-imperu. Santa Luċija b'kuraġġ kbir stqarret il-fidi tagħha u ġiet ikkundannata għal torturi bin-nar u bl-ilma jali. Hi baqgħet soda minkejja t-torturi li sofriet sakemm fl-aħħar nifdula griżmea b'xabla. Hi baqgħet ħajja sakemm xi ħadd qarbinha imbagħad mietet. Dan ġara fil-persekuzzjonijiet tal-Imperatur Dioklezzjanu fis-sena 304. Għalkemm ma hemm l-ebda evidenza storika ta' din it-tradizzjoni dwar ħajjitha, ma hemm l-ebda dubju dwar il-kult tagħha u l-konnessjoni tagħha ma' Sirakuża. Isimha huwa mniżżel fil-kanone tal-Qudiesa. Dan li ġej huwa qari mit-trattat fuq il-verġinità tal-Isqof San Ambroġ. Int, waħda mill-poplu, waħda mill-kotra, fuq kollox waħda mill-verġni. Int, li d-dija ta' ruħek issebbaħ l-ħlewwa ta' ġismek, għax għal-ftit ma xebbaħtekx mal-Knisja. Aħseb dejjem fi Kristu, x'in tkun mistrieħa f'kamartek bil-lejl u l-ħin kollu qod stenneħ ġej. Hekk xtaqek Kristu, hekk għażlek Kristu, u jsib il-bib miftuħ u jidħol ġewwa. Dan ma jistax jonqos la darba hu stess wieħed li jidħol. Ħaddam mela lil dak li fittixt, ersaq lejh u ssir kollok dawl, żommu, itolbu biex ma jitlaqx malajr, ejdlu bil-qalb biex ma jwarrabx. Għax il-verb ta' Alla jiġri u ma jinqabadx minn min jiddejjaq bih, ma jinżamx minn min ma jistax ma jagħtix kasu. Ersaq bruħek kollha lejn il-kelma tiegħu. Imxi bla mistrieħ wara l-ħoss tal-kliem tiegħu tas-sema għax malajr jgħaddi. Taf x'qalet dik ix-xebba? Fittixtu u ma sibtux, sejjaħtlu u ma semmanix. Imma int li sejjaħtlu, li tlabtlu, li ħallejtlu il-bib miftuħ, taħsibx li għandek għax issewwet qalbek jekk telaq malajr u sikwiet iħallina niġġarbu. X'qalilhom fl-Evanġelju lil dawk li talbuh biex ma jwarrabx minn pajjiżhom, qalilhom jeħtieġ li nxandar il-kelma ta' Alla lil bliet l-oħra wkoll għax għalhekk ġejt mibgħut. U mqar jekk minn għalik kun telaq, oħroġ, mur erġa' fitxu. Iżda min li fil-Knisja mqazza għandu jgħalmek kif iżżomm lil Kristu. Anzi, hi diġà għalmitek jekk taqra u tifhem sewwa dan li hemm miktub, bil-kemm il-ħaq ta' ddejthom meta sibt lil maħbub ta' qalbi żammejtu ma tlaqtux. Mela, biex inżommuh lil Kristu, l-abra btit ħsiena u lanqas boqgħod ta' ħabula. Lil Kristu norbtuh magħna bl-imħabba, niġbduh lejna bir-riedni ta' moħħna, inżommuh bil-ġibdiet ta' ruħna. Għalhekk, jekk int ukoll trid iżżomm lil Kristu miegħek, mur fitxu u xejn la taqta' qalbek mid-dbatija, għax sikwiet jiġri li Kristu nsibuh aħjar fost id-dbatijiet tal-ġisem
u fidejn l-istess persekuturi tagħna. Bil-kemm il-ħaq tad-dejtum qalet u tassew sakemm int ma tħallix is-setat tad-dinja jelbuk, tara li fi żmien qasir f'waqt wieħed ma li tkun ħlist minn taħt idejn il-persekuturi tiegħek, Kristu jiġi jilqek minnu fih u ma jissapportix jarak tiġġarrab iżjed. Dik li tfittex lil Kristu b'dan il-mod u ssibu tkun tista' tgħid żammejtu ma tlaqtux sa ma daħħaltu fid-dar ta' ommi, fil-kamra ta' dik li nislitni. Xi tkun id-dar u l-kamra ta' ommok jekk mhux il-qalba ta' qalbek moħbija l-ġewwa nett. Ħu ħsiebha sewwa din id-dar, naddafa tajjeb minn ġewwa biex wara li tkun għamilta amara bla teba id-dar spiritwali tiegħek marbuta sewwa fuq il-ġebla tax-xewka tinbnielek f'saċerdozju qaddis u fiha jammar l-Ispirtu Santu. Kristu ma jitlaqx li dik il-verġni tfittxu hekk li titolbu dawn il-ħwejjeġ mhux biss imma jiġi jżura sikwiet għaliex huwa magħna sal-aħħar taż-żmien. Il-Papa Giovanni Paolo 23 il-Tempio Massimo fl-ittra lin-nisa reliġjużi jgħidulhom hekk. Jalla l-imġiba tagħkom turi lil kulħadd li l-kastità mhix biss virtù possibbli iżda hija wkoll virtù soċjali li għandha tkun imħarsa permezz tat-talb, tal-viġilanza u bit-takis tas-sensi. U int, kemm qed iżżomm ruħek safi jew safja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin? Lest jew lesta li tagħti xhieda tal-fidi tiegħek sat-tixrid ta' demmek? Nitolbu lil Santa Luċija biex hija titlob għaż-żgħażagħ tagħna ħalli jżommu ruhom safja u jgħixu sa minn żożithom ħajja li toġob lil Alla. Nitolbuha wkoll tinterċedi għalina biex ikollna aktar xebbiet li fuq l-eżempju tagħha jikkonsagraw il-verġinità tagħhom u jgħixu ħajja f'servizz għal kull minnu fil-bżonn. Talba mill-liturġija tas-sigħat. Għatina l-għajnuna mulej għat-talb qaddis li tressaq quddiemek għalina Santa Luċija Verġni u Martri biex il-glorja li hi għandha quddiemek niċċelebrawha kif jixraq fuq l-art sa ma naslu li narawha fis-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.